L-onorevole Mezzola 562 voti. Roberta Mezzola ġitanetta eletta mi ġdid bħala President tal-Parlament Ewropew għas-sentejn u l ġejjin. Dan wara li kisbet 562 vot mill-MEPs. Roberta Metzola ġabet maġġoranza assoluta minn fuq 699 deputata Ewropew, l-akbar ammont ta' voti fl-istorja tal-Parlament Ewropew. Bl-MP Airi Montero ġabet bis 61 voti fil-wans li kienem 76 vot invalidu. Wara dan il-vot storiku, l-President Metzola se l-ewel mara tini persuna li t-mesċi l-Parlament Ewropew għan zewċ mandati konsekutivi. Eżis kollegi eżis Ewropej, sens ta' umilta' u responsabilitan hosni onorata ħafna għal fiduċa li tajtuni biex nibqa' nservi bħala l-President ta ser naħdem kull-jum biex nrot din il-fiduċa fija u f'dan il-Parlament. Fid-diskors li wazlet wara din elezzjoni importanti, Roberta Mezzola ringrazzjat li kollha li ta' u l-fiduċa ta' xomsa biex t-mesċi On the need to fight for the rule of law that understands that we must truly all be equal in Europe. An equality that does not seek to make us all the same, but one that offers every person the same chance. To their potential. Il-President Metzola fakret li l mps Skolland għandhom responsabilta li jħallu Ewropa ħjar għal popli kollam. U dan jistaj li jitneħew l-ostak li wieħed jaffaċċa ta' kuljum billi jieġu miġilta l-inġustizji. U jkonna Ewropa fejn kolħat uħossu li jinsab komdu f-pajizu stess. We share responsibility to leave Europe a better place than the one we found. Roberta Metzola għanet li se tkun et fuq il-passi ta' tawkolla li ġew bila sabbi xwiħati jifem maħjar il passat biex jimbena il-ġajjeni. Europe remains the answer. Viv l-Europ. waqif tal parlament Ewropew, fl-1952, 33 individwu huwakupaw din il-pozizjoni kluzi il fundaturi tal-Unjoni Ewropea Paul Henry Spank u Robert Schumann. Meta ġiet eletta President tal-Parlament Ewropew f'Jannar tal-2022, Roberta Mezzola saret fil fant it-33 President u t-tielet mara li assumiet dan l-irwol. Min barra li l-ewel President Maltija tal-Parlament Ewropew, Roberta Mezzola u koll li zar President fil-Sorja u issa se servi t-tini mandat l ewwel President tal-Parlament Ewropew li serva żewġ mandati kienu soċjalista ġermaniz Martin Schulz sal-2017 biex issa Roberta Mezzola saret it-tini prezident tal-Parlament Ewropew li s-servi żewġ mandati.